It-tnejn flaxija f'Burmarrad sar il-ftuħ uffiċjali ta' ċentru parrokkjali ddedikat lil Sant Antnin li huwa l-qaddis patrun ta' din il-lokalità. L-art ta' dan iċ-ċentru ilha mibnija madwar 20 sena, iżda kien matul l-aħħar sena u nofs li dan iċ-ċentru ħalħajja taħt il-kappillan Donald Bellizzi. Il-fondi għal dan iċ-ċentru nataw mill-provinċja tal-Franġiskani u mir-residenti ta' Burmarrad u s-Salini. F'dan iċ-ċentru parrokkjali se jkunu qed isiru diversi attivitajiet, fosthom pegeants, laqghat u lezzjonijiet tad-duttrina. Il-post se jservi wkoll bħala ċentru għaz-zaghzagh u l-anzjani u fih se jsiru laqghat ta' formazzjoni spiritwali u soċjali. Preżenti għal ftuħ ta' dan iċ-ċentru kien hemm ukoll mart il-kap tal-Oppożizzjoni Michel Muscat li segwiet id-berik tal-irħama kommemorattiva kif ukoll l-ispettaklu li ttella fis-sala